Min tal-inqas 14-il persuna ġew arrestati waqt operazzjoni kbira li saret il-ħamis filgħodu mill-pulizija f'maħżen fis-Swatar. Ir-rejd saħħa l-ħabta tad-9:15 ta' filgħodu fit-triq il-vittmi tal-gwerra wara li l-pulizija kienet ilha ġimgħat sħaħ li tefet għajnejha fuq din it-triq minħabba suspett li kienet qed tiġi traffikata droga. Crew ta' One News kien min tal-ewwel fuq il-post u seta' jennota lill-uffiċjali mit-taqsima tal-operazzjonijiet speċjali fi ħdan l-iskwadra ta' kontra droga jagħtu s-salt qabel daħlu fil-proprjetà. Madankollu tistennihom sabu karozza tal-għamla Peugeot 107 li kienet qed tostakola l-entratura l-maħżen. Il-filmat li qed nuru bħalissa juru lill-uffiċjali jduru mal-karozza u jqandluha mill-art sabiex ikunu jistgħu jidħlu fil-maħżen. Binjama twila fidu, wieħed mill-uffiċjali jidher waqqa kamera tas-sigurtà imwaħla mal-faċċata tal-maħżen. Bil-bib skassat, l-uffiċjali lebsin il-bis protettiv u l-balaklavi f'rashom daħlu u ħadu kontroll tas-sitwazzjoni. Hemmhekk huwa mifhum li saru l-arresti, b'dawk arrestati jammontaw għal 14-il persuna, ħafna minnhom Maltin. Fost dawk arrestati huwa mifhum li hemm ukoll persuni Taljani u Ingliżi. Fil-preżenza tal-ġurnalisti, ġie arrestat ukoll raġel li donnu ma ntebaħx bl-operazzjoni li kienet qed issir u minkejja ż-żona miżawda b'uffiċjali minn 3 korpi differenti tal-pulizija huwa baqa' jsuq għal quddiem il-maħżen. Kien hawn li l-uffiċjali waqfuh u wara ispezzjoni fil-vettura tiegħu ġie arrestat għal aktar stħarriġ. Preżenti fuq il-post kien hemm bosta uffiċjali mit-taqsima tal-forensika li deru jelevaw il-kameras tas-sigurtà. Għal-ħabta tas-sija u nofs ta' nofsinhar, il-pulizija arrestat l-aħħar persuna li ħaditu magħha għal aktar stħarriġ. Residenti li tkellmu ma' One News qalu li qatt maraw operazzjoni ta' din ix-xorta b'ħafna minnhom jiddeskrivuha bħala xena tal-films. Il-Maġistrat tal-Assa Audrey Demikoli ġiet infurmata bil-każ u ħattret bosta esperti biex jassistuha fl-inkjesta. Mhux esklus li l-persuni arrestati jitressqu l-qorti fil-jiem li ġejjin.